Nsellimlek Fiorella u nsellem lit-telespettaturi kollha ta' Television Malta. Wara sentejn ta' gwerra f'Gaza u tensjonijiet varji fil-Lvant Nofsani, l-attenzjoni miġdiet iddur fuq in-Nazzjonijiet Magħquda. F'dawn il-ħinijiet qed titlaqqa konferenza dwar is-soluzzjoni għaż-żewġ stati li essenzjalment tfisser li kemm il-Palestina kif ukoll Iżrael ikollhom stat kull wieħed Ġerusalemm, il-belt kapitali ta' tnejn u frontieri siguri. Jieħu sehem f'din il-konferenza dwar din is-soluzzjoni taż-żewġ stati il-Prim Ministru Malti Robert Abela, illi matul din il-konferenza Malta mistennija tirrikonoxxi l-istat Palestinjan. F'kummenti ma' TVM News propju qabel ma daħal għal din il-laqgħa l-Prim Ministru Robert Abela għalilna illi din id-deċiżjoni hija messaġġ b'saħħtu minn Malta favur il-paċi. Qal ukoll illi Malta ma setax iddawwar wiċċha għal kriżi umanitarja fil-medda ta' Gaza. F'April li għadda, is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres kien wissa li tama s-soluzzjoni taż-żewġ stati kienet f'riskju li tisfaxxa fix-xejn. Hekk kif m'hemm l-ebda ħjien li traċedja umana f'Gaza u tensjonijiet fil-Lvant Nofsani se jbattu, Franza u l-Arabja Sawdija qed jippruvaw jirxuxtaw is-soluzzjoni għaż-żewġ stati f'konferenza li se titlaqqa fi New York u se tiddiskuti din il-proposta. Proposta għal soluzzjoni għal kwistjoni Palestinjana li fil-verità hija eqdem minn Nazzjonijiet Magħquda hekk kif saret għall-ewwel darba fl-1937. Jieħu sehem ukoll f'din il-konferenza il-Prim Ministru Malti Robert Abela li propju llum beda bl-impenji tiegħu fi New York. Matul din il-konferenza Malta mistennija wkoll tirrikonoxxi formalment l-Istat Palestinjan. F'kummenti ma' TVM News momenti qabel ma poġġa mal-mejda tat-taħdidiet, il-Prim Ministru Abela qal li b'din id-deċiżjoni Malta qed tibgħat messaġġ b'saħħtu favur il-paċi u wera ruħu sodisfatt li għal darb'oħra Malta qiegħda fuq in-naħa tajba tal-istorja. Nistqar miegħek li ninsab emozjonat sew propju ftit sigħat qabel dan il-pass storiku għal pajjiżna. Ilna niddibattu dan il-punt jekk għandniex nirrikonoxxu l-Palestina bħala stat 20 ta' snin ġewwa pajjiżna u jgħid li kun taħt it-tmexxija tiegħi li nagħmlu dan il-pass importanti u wasalna. Wasalna anka wara li ftit tax-xhur ilu konna ffirmajna dikjarazzjoni fuq livell Ewropew li konna se nkunu wieħed minn dak il-pajjiżi li jirrikonoxxu lil Palestina bħala stat u naturalment xprunati ħafna mill-fatt li bħala pajjiż anka bil-kuxjenza tagħna ma nistgħux nagħlqu għajnejna għall-atroċitajiet li qed naraw iseħħu ġewwa l-medda ta' Gaza. Din hija kwistjoni ta' traċedja umanitarja li ma nistgħux indawru wiċċna liha. U nistqar li l-iktar mument li mbuttani biex naslu għal din id-deċiżjoni kienet il-laqgħa tiegħi li kelli ma' numru ta' tfal u familji ġewwa pajjiżna ġej mill-Palestina illi ġew pajjiżna ospitajnihom biex nagħtuhom l-aqwa kura u hemmhekk tibda tisma' dak l-esperjenzi li jmissu lek qalbek. Tara tfal li suppost qegħdin fl-aqwa ta' żożithom illi għandhom l-amputazzjonijiet f'riġlejhom, f'idejhom, f'diversi partijiet ta' ġisimhom li flok qegħdin jilagħbu bil-ġugarelli ma' tfal oħra bħalhom qegħdin jgħixu ġewwa l-isptar biex nagħmluhom il-prostizis tajnihom l-aqwa li stajna però jiddispjaċi kwis. Tara tant ommijiet li tilfu ħajjithom, ommijiet li tilfu tfal tagħhom, missiriet li tilfu l-familja tagħhom. Dr. Abela żied jgħid li dan il-pass mhuwiex pass kontra Iżrael. Anzi konna aħna li tal-ewwel konna kundannajna l-attakki ta' 7 Ottubru mill-Ħamas, nemnu li dan il-pass li qegħdin nagħmlu llum mhuwiex se jdajjef lill-Iżrael, imma se jdajjef lill-Ħamas. U l-għan finali għandu jkun illi jkun hemm żewġ stati, two-state solution, li jistgħu jeżistu b'mod paċifiku ma' xulxin kulħadd fit-territorju speċifiku tiegħu, jiġifieri jien nemmen li fl-aħħar mill-aħħar dal-messaġġ qed nibagħtu llum huwa wieħed favur il-paċi. Favur iż-żewġ popli, kemm dawk Iżraeliti kemm dawk Palestinjani li nemmen li jridu jgħixu fil-paċi ma' xulxin u għalhekk ukoll illejla fid-diskors tiegħi nkun qed nagħmel enfasi b'saħħitha favur li jkollna twaqqif permanenti tal-ġlied dak li jissejjaħ permanent ceasefire li dak ikun immedjat ukoll jiġifieri illum qabel għada intilfu wisq 20 teluf ta' ħajjiet. Però nemmen ukoll li pajjiżna reġa' darb'oħra qed ikun fuq in-naħa tajba tal-istorja, deċiżjoni kuraġġuża ħankun ċar ħafna rid ħafna kuraġġ u perseveranza biex wieħed jasal għal din id-deċiżjoni, però kuntent ħafna li ħadniha u naf kemm il-poplu Malti huwa warajna. Hekk kif il-mewġa ta' appoġġ favur il-kawża Palestinjana tkompli tissaħħaħ bosta pajjiżi oħra Ewropej mistennija wkoll jirrikonoxxu l-Istat Palestinjan matul din il-konferenza. Fosthom Franza, il-Belġju u l-Lussemburgu. Fl-istess waqt, ir-Renju Unit irrikonoxxa l-Istat Palestinjan fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Liam Carter għal TVM News minn New York.